Nilqawkom għal dan it-tieni podcast li qegħdin nagħmlu wara li spiċċa l-istaġun qegħdin hawnhekk ġewwa l-Juventus Club Vera Amore. L-ewwel podcast kif tafu sar ma' Matthew Sherry, nirringrazzja Matthew minn hawnhekk talli oġbu qegħdin konverzazzjoni interessanti ħafna. Illum hawnhekk nisabu ġewwa l-klabb kif qedtilkom għandi miegħi lil-Pier Borch, grazzi Pier talli aċċetta l-istedina. U għandi ma' jgħu ukoll lil-Massimo Grioli. Flimkien ħankun qegħdin niddiskutu diversi suġġetti, ħatkun diskussjoni miftuħa, jiena m'għandix xi punti li preparajt, ġifieri ħatkun konverzazzjoni fuq diversi punti. Nixtieq nibda ħbieb billi niddiskutu daqsxejn. L-era Allegri, issa mhux biss l-istaġun li għadda u anke tnejn ta' qabel imma. Ta' Allegri kif mar, fis-sens ġab xi bidliet, xi pretendejtu intom fil-bidu minnu mill-era Allegri, mid-din it-tieni era ta' Allegri. Ma nafx min jibda. Naħseb illi apparti li dejjem meta jkun hemm ritorn ta' xi ħadd dik li l-famuża Italjani jgħidula minestra riscaldata, naħseb dejjem iġġib magħha domandi kbar. U dejjem iktar diffiċli biex wieħed jikkonferma ruħu ma dak li jkun hemm ħafna tajjeb li sar fis-snin ta' qabel. Naħseb illi kienet totalment differenti mill-ewwel era ta' Allegri fejn meta ġie nistgħu ngħidu li sab bażi soda tajba wara Conte u minn hemmhekk bena irtoħja xi ftit u naturalment dak iż-żmien kellna plejers kellna pratikament stileru. Kollha kemm huma kważi tista' tgħid. Jiġifieri li kważi tista' tgħid ittihom il-flokk u jinżlu jilagħbu. Ma rridx inneħħi mill-kapaċità tal-Allegri bħala coach il għaliex bħala bniedem naħseb jekk m'għandu xejn jitrasmetti tranquillità kbira anki fid-dressing room, jiġifieri kapaċi jmexxi u daru. Imma ir-ritorn tiegħu kien totalment differenti għaliex il-Juventus bħala skwadra kienu suppost saret dik ir-rivoluzzjoni li suppost saret bil-mod ma' żmien biex niftehmu li kellha tibda ssir minn wara Cardiff il-quddiem. U li ġara fil-Juventus flok wara Cardiff saret dik il-bidla bil-mod mhux radikali. Intażlet triq illi mmorru iktar għall-plejers lesti, inkomplu sejrin għall-plejers lesti, inkomplu sejrin għall-free transfers players u jtuhom salarju għoli ħafna. Għajna nilqa' 3 snin però wara Cardiff. Għajna nilqa' appuntu għaliex il-krema kienet għadha hemm. Imma x'beda jiġri meta ġie deċiż li jsir investiment fuq Ronaldo li jiena xorta nibqa' ngħid li qbilt miegħu u ngħid li Juventus kienu żventurati wkoll li wara ftit feġġ il-pandemija għaliex Ronaldo dubjament plus li teknikament tlajna 4 tarġiet. Il-marketing sploda tal-Juventus ħadd ma jista' jinnega, jiġifieri u parti mid-deal għalhekk saret biex il-Juventus fil-marketing madwar id-dinja kollha iżidu d-dħul tagħhom. Sfortunatament feġġet pandemija. Imma minn Ronaldo mbagħad il-madwar beda jiżarma bil-mod il-mod. Min għax avanza fl-età, min għax soċjetà ma felħiġ tkompli tagħti dawk il-pagi. Allura sibna ruħna f'sitwazzjoni illi plus illi meta ġie deċiż illi jitneħħa Allegri jiena nemmen illi l-għażla kienet Guardiola dak iż-żmien. Jien nemmen wkoll dik. U nemmen illi b'xi mod Guardiola kien tal-kelma tiegħu. Żgur mhux forsi. Iżda ġara xi ħaġa u daw inqabdu fuq siq waħda. Le probabbilment dak iż-żmien is-City kienu għaddej beda jfeċċ il-każ tagħhom tal-FFP u bdew jgħidu li setgħu ħaġa li qatt m'hemm tajna ħallhom barra mill-Ewropa u eċċetera. U naħseb Guardiola qallhom probabbilment qallhom illi jekk jiġri hekk huwa available. 99%. Ma dik ma kienx ikkonferma hekk allura. Dawn 99% għadu fuq il-kelma tiegħu u ġeħa li ġeħa. Għax biex l-għażla waqgħet fuq sari kienet deret illi hija għażla
Panikuża. Panikuża ta' malaj. Sa ċertu punt però naħseb mill-finita Għaliex l-iżball ieħor li sar, meta ntażel sari, inti il-Juventus diffiċli biex joqogħdu fuq is-suġġerimenti tal-coach biss. Il-Juventus hija ażjenda. Tisma' xi trid inti, il-materjal li trid, imma mbagħad inti ndej konti tiddeċiedi s-soċjetà. Fejn taqbel fejn ma taqbilx xorta jekk jitolbok il-ċikku u Juventus għandhom il-Peppu f'idejhom, il-Peppu ħajġi. Żgur, 100%. Ġifieri inti jew toqgħod għal dak l-istatus li kellha postok mhux ma' Juventus. Fil-fatt sari il-famuża teorija tiegħu qabel jgħid sal-lum li dik l-iskwadra kienet inallenabbli. Minn hemmhekk saret għażla oħra pillo fil-li għal Next Generation fil-li f'daqqa waħda coach, xorta ġab żewġ tazzi u fl-opinjoni tiegħi l-iżball li sar dikinhar illi jiena personalment kont nagħti ċans ieħor lill-pillo għalkemm ma rajni xilgħob stratosferiku laqqas, imma naħseb li kienet bdiet timbena bażi ta' xi ħaġa. Meta waqt l-għażla fuq Allegri reġgħet għax aħna ma rridux inneħħu il-fatt u l-mertu ta' Allegri illi jekk tgħidli aġġorna ruħu f'sentejn jagħmel wieqaf ktibt anke fl-artikli tiegħi le assolutament. U kien ftaħarni aġġorna. U kienet differenti meta jkollok 11 stilla għal 11 li pratikament daw għadhom qatt ma raw rebħ. Però li rrid nirrikonoxxi li dan fuq kollox li ġara mbagħad fuq il-każijiet li ġara da pratikament beda is-soċjetà iż-żarmat beda jidheru biss, beda jaffaċċja ruħu wiċċu biss. Ġifieri da plas ta' coach kellu jagħmilha ta' dirigent ukoll. U da dan jiena nibqa' ninżalu l-kappell. X'taħseb ma' xinti għamel ħafna. Eżatt, jiena ta' nispont biex niżviluppa d-diskors ta' tiegħi ukoll. Jiena fl-opinjoni tiegħi Allegri dejjem kien iktar milli coach li jgħallem il-futbol, kien dejjem rajtu iktar kif jgħidu Italjan ġestore di uomini. U deret ċara fl-ewwel era tiegħu kien kapaċi fuq dak li Conte rrit jarmi niftakru dik il-reżenja burra skuża li kellu jumejn wara li beda l-pre-season rrit jarmi xi 10 players mill-iskwadra mbagħad Allegri innexxielu jirrimotiva l-istess players li Conte rrit jarmi. Kienet xi ħaġa li wieħed irid tiħmertu. Biss kif semma Pier ukoll fl-ewwel era kellu pedament ta' impronta tattika ta' Conte diġà stabilita. Kellu players midfield tal-meravilli compared mal-faqar li kellna fit-tieni era tal-Allegri. Konna nirrikonoxxu li id-deficit tekniku kien fil-midfield. Biss fit-tieni era kien hemm ħafna komponenti li telfu il-krexxi u l-growth tal-iskwadra, kien hemm xirti żbaljati immens tad-diriġenza fuq suq tal-plejers, maġdin, panikużi. Semmejna anke Sarri. Sarri, żgur li kont minkejja d-difetti kollha u il-background tiegħu mhux daqshekk kien jiżi biex jintegra ma' ambjent Juventus. Eżatt. Kellu jirfesen. Biss mbagħad jien nimaravilja ruħi kif irnexxinna fl-logħba kontra l-Inter kienet xi l-aħħar ta' Ottubru Novembru fejn der li se jkun hemm din l-impronta ta' Sarri fuq l-iskwadra. Konna labna logħba vera tajba ġo San Siro niftaħar it-tieni gol kien riżultat ta' xi 30 pass fejn ma l-istaġun. Ġifieri però
kien hemm l-isfortuna li l-veterani tad-dressing room setgħu ħadmu kontra il-coach, ġifieri ħarġet anki l-aħbar li kien hemm qisu kien hemm frictions interni. Kellini għal appartamentu. Senatorju jisonkollu. Rajt immaniġġjaw u ġabu rispett lejn il-Juventus dan, imma li għamlu l-Piero li. Eżatt. Namlu, għamlu parentesi zaħira, xie u jitkellem Piero mistoqsija f'moħħi. Semmejtu Ronaldo, li ġi mbagħad ovvjament kien hemm pandemija u hekk. Mistoqsija ġifieri ndiskutuha. Ronaldo ma kox differenti minn Allegri kien mur aħjar. Konna naslu iktar, Ronaldo qed ma kienx hemm Allegri jekk kien hemm ħadd ieħor taħsbu. Forsi jiena nemmen li f'indej konti kulħadd huwa bżonn jus. Imbagħad għandek players bħal Ronaldo li dawn huma ta' klassi għalihom. Ronaldo, Messi, dawn huma players li xi ħaġa speċjali. Però still iridu il-kontor ta' madwarhom. Meta inti qed tneħħilhom l-aħħar sena ta' Ronaldo tneħħew ħafna players. Għandek kellek Emre Can. Il-fullback x'kien jismu l-Ispanjol bħal il-Portugiż Cancelo. Ġifieri tneħħew bosta players. Min kien avvanzat fleta beda jnaqqas. Ġifieri inti da xorta trid. Issa biex nerġgħu niġu jekk niftakar sew bħal daż minn sena għamna l-podcast ukoll konnejna u Matthew. Kważi jiena ngħid li dis-sena bħala rosa tal-Juventus ħafna soppravalutawha. Issa u konna edna Matthew konna qbilna illi kważi kellna dubju niġux mal-ewwel erba' jekk tiftakar sewwa. Biex taxxaqa mbagħad tinqala l-każ ta' Pogba u l-każ Fagioli. Jiġifieri inti ara kemm naqqast mill-kwalità. U l-kwalità batejna immens minnha dis-sena. Għalhekk jiena kultant kont wieħed minn dawk jiġifieri apertament illi kellha ssir tibdila, imma xorta ngħid illi kważi li kieku kien hemm coach ieħor ma nafx kemm konna naslu. Ronaldo hemmhekk. Le, apparti Ronaldo. Dis-sena ma nafx kemm konna naslu fejn wasalna. Għaliex inti ara kemm naqset il-kwalità u l-livell tat-tim tbaxxa. Plus li ma konniex f'sitwazzjoni li f'Jannar nixxu xi plejers. Fuq dis-sena eżempju jisma' ħafna affarijiet, smajt eżempju li f'Jannar jew frar sar jafallek li ħajnitħu fl-aħħar tal-istaġġ. Jiena nemmen li kienu jgħidu fuq minn Jannar li se jitlaq. Minn Jannar law mill-logħba tal-Empoli law. Mill-wieħed ġara Sforza negattiva. U taf kif smajt jien rajt li sema Allegri ma nafx rajtu x'intom. Allegri sar jafu li kien hemm il-laqgħa diġà ma tjabu mod qallu xi ħadd. U min qallu? Jiena rajt li qallu Galjani. Via Galjani. Jew Ġuntoli innexxielu jinqeda b'Galjani biex iwassal il-messaġġ l-Allegri. U mbagħad minn hemmhekk jiġifieri għax minn Jannar farra mbagħad tan niżlaw ma ġenniex il-kupajna. Ma sens naħseb minn Jannar law ġra dik u kont jien għamel mistoqsija waħdi. Ngħid imma allura alright. Dok li professjonali. Allura bil-ħajn jinbidel coach. Mela inti jekk ħatkun suċċess u ħatkun suċċess biex is-sena d-dieħla tilgħab il-Champions League. Ħanejlek għax xi affett. Ikollok status ta' aħjar. Ħanejlek għax xi affett wara daqshekk. Kull imkien tamxu l-Juventus. Probabilment. U dis-sena il-players li kien hemm, il-materjal li kien hemm taffettwa iktar ħanejlek għal xiex. Għaliex ħafna minnhom kienu jafu li qegħdin hemm apparti s-sitwazzjoni tas-soċjetà, għaliex kienu protetti minn Allegri. Għax jidhom Allegri jidhom jibqgħu iktar nilgħab għalih. Imma ma żomm waħda mentalment inti tista' taffettwak illi jekk jiena naf illi min iridni hemmhekk probabbilment illi s-sena d-dieħla ma jkunx hawn, jien awtomatikament mhux se nibqa' fil-kanijiet tas-soċjetà. Hemm probabilità kbira, allura mentalment inti mhux qed ngħid li kollha kemm huma, imma ħafna minnhom se taffettwathom mentalment. Fehimni? Ma tista' tara minn naħa l-oħra. Jista' jkun li jkun hemm argumenti bejn il-players ukoll. Każu ma Pier, fil-fatt qed naqbel ukoll ma dal-punt di vista, anzi nieħu aspett ieħor.
il-players, allura jien kont nippretendi li ejja ngħidu jekk kellhom il-ħsieb at the back of their mind li jistgħu jkun jitqaċtu staġun ta' wara. Jiena nimmera fil-jaru kif m'għandhomx dik in-naqra pride li jilagħbu l-karti tagħhom. Li tipo, let's put myself to test ħalli niġi konfermat next season. Hija kwistjoni ta' ġenerazzjoni ta' mentalità tal-lum. Li teżisti in ġenerali f'kollox fil-ħajja. Ħafna plejers huma żgħażagħ. Mill-roża anke tal-lum, għandna ħafna plejers żgħażagħ. Ma tistax tqabbel ma' ġenerazzjoni karatterjali ta' plejers ta' qabel. U qed ngħid jiġifieri mhux ta' qabel ta' snin ħafna ilu, anki 3 snin, 4 snin ilu, kien hawn mentalità differenti. Inti iktar ma jgħaddi żmien, illum sfortunatament il-futbol min jagħmlu l-aġenti. L-aġenti, illum l-aġent kemm jista' jċaqilqek. Għandu 10% u dejjem jaqla l-flus. Għalhekk illum. Issa plejer affettwat minn dawn l-affarijiet ħafna. U aħna huwa l-fatt ukoll illi irdu nammettu jiena bir-rispett kollu ġunto li issa għalija jaħdem realment. Imma xorta nixtieq nara dik il-karattru suq li kien hemm fid-diriġenza l-antika tal-Juventus, inkluż Samarotta ġifieri, illi ikun hemm dik is-sinjal li isma' aħna hawnhekk aħna li kmandaw. Ħadd iktar. ġuntu li jidher li jisu għandu dak il-karakter. Jidher li ekku. Jidher. Anke kif mexa mal-Grik. Għax pratikament is-sena immaniġġja mhux ħanqod indur mal-lewżat taħwieġ kien hemm. Ma setax jagħmel mod ieħor, ġifieri issa ħnibdew naraw ix-xogħol ġab l-istaff tiegħu, in-nies tiegħu kif dena ngħidu. Ġifieri issa ħajibda x-xogħol l-era ta' ġuntu li għalija jien. Allura, għax issa seqorek, hemm diriġenta ġdida, sewwa, nerġa' fuq il-coach. Tgħid li bħala coach Allegri, dak kien baqalu qabel beda dan is-season l-istaġun spiċċa ġifieri kien baqalu sentejn. Sewwa, illum il-ġurnata kieku għadu baqalu sena. Ġid diriġenza ġdida, ma dammirx liltek. Anka jekk taf li jekk ma tipperformi għax dan ħajneħħik, għax dan kull coachek, sewa ma allura hemm diriġenza ġdida, ġi direttur sportiv ġdid. Ġid kemm hemm. Ma tiprofax timmotiva l-players, ma tiprofax affarijiet ġodda biex inti tmur ħemmi li mort is-sena ta' qabel. Jien għajem domanda oħra għalek. Kif, nimma l-għaljalu, kif jekk nisser żball, kif kont rajt, għalek li bis-saħħa l-Manjalelli il-trainer anti-Sassuolo. Niftakar, waħda mill-aspetti li laqtuni negattivament forsi, u ġin diskutija maħbib tijaj u għandhom l-istess viewpoint. Kif Manjalelli fil-ewwel 3 logħbiet kienet jissemma li ħaqet iġib żvolta pożittiva forsi konna qed nieħdu speranza li l-logħba tip ta' logħba mill-ewwel u mbagħad he faded letteralment away. Ma bqajniex nisimgħu l-Manjalelli. Kienet xi ħaġa li fejn ħanitfa' domanda aħna ma nkunux nafu verament ġara dentro l-ambjent, imma jien jiġini l-ħsieb jew suspett li Allegri meta jara li xi ħadd jista' jikseb dik il-popolarità li under maqgħu jitfalilu tipo sekonda importanza, ma nafx. Jiena noħda minn forsi tlet tibnadi. Ma nemmix li ma minix xiltu. Jiena nemmen li webbes rasu. Din is-senetta Dana jisu minn anke mill-intervisti tiegħu meta kienu jafsuh u jikkritikaw b'domandi u dan. Kien isu bil-pulit jgħid, isma' din ir-roża, dan materjal mill-bidu. Daqshekk jista' jtini. Dik ħaġa li vera ħarqitni. Allura
Ejsu li tjejt, inutli li jena il-daf lokaw, niblabu għaw, u l-daw jek jilabu 30 metru iżjed l-ura, ressaqom 30 metru iżjed il-qoddim, għax jek ressaqom iżjed il-qoddim, ħatiġi għar bil-pulit, kif bada jirraġunaw. Isu dejjem jirraġuna li daw, isma daw men ser jaslu. U baqa miexi tiegħu. Però mbagħad toqgħod infindej konti kif jgħidu Taljani on paper. Fl-aħħar mill-aħħar, dan xi biġi tazza. Eċi bil-bad, bil-bad ikollok tal-aħħarek, għax. Il-karta ta' raġun. Ma tal-aħħarek tazza fi tlek snin. Ejwa, ma jena mhix qed naqbes għalek ta' xina kontra ritor tiegħu u stil nerġa' ngħid nammiraf li nżalu l-kappell għax nemmen illi għamila ta' kollox nerġa' ngħid da dirigent soċjetà mfarda, ħadd ma jidher, ħadd ma jitkelma, jiffaċċa l-ġurnalisti u biss. Issa l-oħra daqqa plus 10, daqqa minus 10, daqqa minus 100, daqqa ħreġgħu waqqawna. Ġifieri dana kieku s-sena oħra ma ġara xejn, konna it-tielet jew it-tieni, jekk nisser. Ġifieri bli kellu li jiena sa ċertu kont naqbel miegħu sem u daqsiek. Ma nafx kemm se jagħmel iktar. Mbagħad tqul mistoqsija dis-sena. Għax inti tinsiex illi plus li aħna naqqasna u ġara li ġara fis-soċjetà u eċċetera, tinsiex illi aħna Andrea Agnelli ta' arma lil ħaddieħor li qed nisawtu biha. Marotta. Jiġifieri dana għax il-pika dik li ġġib l-iżbal minn hemm beda meta tnejn min-nies qalulu jew aħna. Jew għax ma setgħux jaħdmu kif riedu. Da is-sikit ta' kollox kien Ronaldo. U Marotta min jgħid apertament, qal jien ma ktinhomx ma rridx li Ronaldo, għal Ronaldo min ma jridux. Il-break kienet. Però għal jiena ftaħtilhom għajnejhom illi tista' tkun operazzjoni riskjuża. Daw approfittaw ruhom wieħed rid jikber fis-soċjetà żgur, għax dejjem konna ngħidu u jien kont nemmen ukoll li paratiċi kien il-mod. Mentri ma kienx xejn il-mod. Anzi, tefana fli tefana. U netfet ukoll. Daw, sama minnhom u għalhekk ir-ritorn tal-Legri, u għalhekk il-kuntratt 4 snin. Għax imbagħad qed tarax ġaranna issa għandi boss, tindaħlux, issa li ngħid jien. Ma mhux tal-li ħaġa ġabu, tal-li ta' 4 snin kuntratt, 7 miljuni fis-sena. U l-pika dik li ġġibek. Pika li ma ħasibx fil-Juventus. U qed imbagħtu dik is-sitwazzjoni mingħajr ma nneħħi x'għamel Andrea Agnelli għall-Juventus. U le, bla dubju, ma Imma fl-aħħar kien ħaseb fih innifsu. Jien nitfa' għawet ħan nitfakku eżit ukoll. Anki, per eżempju, qabel l-era Ronaldo, kellna ġiex players li mhumx tal-istatura tal-Ronaldo, però fl-attakk kienu jaqduna well and good tajjeb Dybala u Higuain. Ġieli rajna lob vera tajjeb għax kienu anki jikkombinaw soċjalment barra mill-pitch u dikjatejn għax kienu ballu kienu qasmuh li xulxin u kien tidher li ċertu kollaborazzjoni. Jiena mhux nara fer li apparti li kien hemm ċertu deficienzi tal-Legri ma kienx tortijaw biss. Per eżempju, jiena nimmara fil-jaru kif id-diligenza għadet għal jiena il-kapriċċi ta' Rabjo irid iġeddet sena b'sena. Għalfejn m'għandekx fiduċja f'proġett long term. Dejjem irid iġeddet sena b'sena. Għandhom dil-kwestjoni ma' Chiesa. Chiesa għafolja plejer li verament nammira meta jkun fl-aqwa tiegħu ikun devastanti. Irid inkun onest li karatteralment xi drabi m'għandux dik il-push. Chiesa huwa xhieda huwa l-mira tal-ġenerazzjoni tal-lum. Mela qiegħed mal-Juventus inti wieħed mill-ewwel clubs li hawn. Kellha karriera wkoll. Sewwa kellek inġeri kbir, nikkurak, nistennik,
no paċenzja bik, issa xinġejna s-sijun sa titlob kuntratt faraoniku wkoll. Dik hija l-mera tal-ġenerazzjoni tal-lum. Imma jista' jkun għax jaf imbagħad li hu wieħed mill-pilastri. M'għandux jaqsam. Id-dinja, l-irġulija, l-etika. Toqgħod pass. Illum ir-rikonoxxenza spiċċat. Illum il-flussijiet kemm. Spiċċat, illum money talks. Sakemm tista' tiġi f'pożizzjoni, issa da jekk jagħmel staġun, imma nafu li m'għamilx staġun devastanti. Jekk għamel staġun devastanti. Li jiena mhux qed kieża tajjeb. Imma da fl-aħħar mill-aħħar jekk tgħid li tattikament da fejn ilha eżatt. Ngħidlek ma nafx. Ma nafx. Fil-fatt laqas pan-nazzjonali s'issa għadna ma rajniex xi. Disappuntaw huwa u skamar. U taħdu li da ta' ġewġieħ, għaxen hemm min jargumenta taħt Allegri ma jilabx tajjeb, imma taħt Spalletti jilab aħjar. Dejjem jilab aħjar ma nafux. Ġifieri, u ġimgħa ilu ma rajt kont ta' Kedira laqtetni. Fejn Ronaldo darba raħ dieħel bil-mobile u għallu għal xi stridu l-mobile, diħel il-ġim. Tagħmel workout, tagħmel workout, joqgħod tieħu ritratti fuq Instagram. Tkun tu hemmhekk tidħol is-soċjetà wkoll. Għax inti waqt it-training għandek bniedem li jirrappreżenta s-soċjetà l-addetto stampa. Jiġifieri għandek hemmhekk tinduna kemm hemmx personalità, għax dik il-kelma mhux Ronaldo kellu jgħidielu it-team manager jgħidu inti fejn sejjer training jew sejjer talki mobile. Ma kienx jagħmilha fl-era moġġi. Ejja naqbdu dan l-argument fis-segment li jmiss għax issa ħanitlu fejn ħanmorru fil-futur. U forsi dan l-argument huwa dak li għandna bżonn l-argument fil-sessi diriġenza li għandna bżonn. Ftit sekondi tal-aħħar fuq dan il-punt fuq l-era Allegri 2.0 u letteralment 30 sekonda l-wieħed għax irridu nbidlu s-suġġett. Tlan. Mela, konklusivi daw 30 sekonda tiegħek. L-era Allegri tidher ċara li kien hemm naqra anki imposition kif semma Pier ta' Andrea Agnelli biss jiena kieku staqsini llum trid terġa' l-Andrea Agnelli lura fis-soċjetà kieku nikkonsidra ngħid iva biss fil-para jekk jitfa' moħħu fil-parametri tal-klabb Juve u lilin mill-kwistjoni Superlega u hekk, ġifieri dik ngħid. Naqbel perfettament ma' Massimo fakkarni f'xi ħaġa illi klas l-iżbalji li saru fis-soċjetà internament daħħalna f'xi ħaġa u der għal kulħadd sewwa fil-kwistjoni Superlega u batejna Juventus. Batejna Juventus, u ġifieri kien qatt li ma kellux għalfejn ara Real Madrid ma jitmissux. Barcelona ma ġralhom xejn. Imma sa ċertu punt ukoll qafasom bil-pulit li jenna li tal kastiga x'linqas b'saħħitna bħala soċjetà. Għalhekk Andrea Agnelli ma kellux għalfejn jaffaċċja ruħu minnu Real Madrid jekk iridu jiġġieldu għas-Super League, jiġġieldu huma li there was front line. Kred konklużjoni tajba, niltaqgħu fit-tieni segment li jmiss u issa niddiskutu il-futur issa. Allegri spiċċa, Motta huwa l-coach ġdid, x'ħajġri fil-futur. L-ewwel iddiskutejna daqsxejn ġara f'dawn l-aħħar tliet snin u anke fis-snin preċedenti. U naħseb li spiċċajna fuq punt interessanti fuq Agnelli u x'se tagħmel aħjar fuq diriġenza u hekk. Nibdew issa nitkellmu daqsxejn fuq il-futur. Issa għandna diriġenza tista' tgħid ġdida, għandna l-Ġuntoli sewwa, coach ġdid sewwa. Nibdew x'qed tistennew intom personalment mill-istaġun li ġej. Ħalli mbagħad tinħarsu lejn il-futur u x'għandu jkun l-eżitu tal-era Motta. Imma nibdew għas-staġun li ġej, nibdew pass pass. Ma x'taħseb x'għandu jkun? Nitlaq mill-punt li kelli f'moħħi fl-ewwel sessjoni però ma żviluppajtux. Nixtieq nara repjiet li ma jkunux out of
każwalità. Imqansa. Isa ġiet ir-rebħa, insemmi case in point ir-rebħit mal-Monza u ma' Salernitana fil-lik li għorduk għax tirbaħ, imma tirbaħ timpon il-lof fuq l-avversarju wkoll. Li ħafna mid-drabi ma rajniex. Tipo, jien nixtieq li Juventus tkun kapaċi toħroġ minn dik il-kappa ta' rebħiet li tipo qed iġġibhom bla ta' xbinek. U nixtieq li forsi nerġgħu nersqu lej kif tant niftakru b'mod tajjeb l-Eppi. Però mhux utopija. Taħseb li Motta huwa mistoqsija li ukoll pjenta ġifieri. Taħsbu li Motta huwa l-persuna ideali biex dan l-lob naraw fuq daw ir-riżultati jibdew ġejjin? Jekk wieħed kienet jara l-lob li kienet jiżviluppaw il-Bologna dis-sena, wieħed għandu jkun ottimist. Biss il-fattur il-Bologna mhumiex il-Juventus. Mal-Juventus il-pressure ħaj jiżdied, l-expectations enormi komparat mal-Bologna, il-Bologna ħadd ma jistenna li ħajamlu l-istaġun da sonju pal-mamlu. Biss, jiena issa, ovvjament, nixtieq nara kif ċertu deċiżjonizmu fuq jekk għandek it-targets, jekk għandek l-objectives, ma ta' players, tiġġib il-dak, aħdem fuqha, ġema prova ġibu deċiżjonizmu ta' diligenza mill-ixtieq. Ma kalkux sajf tiġru għal ħalafjori, per eżempju. Dejna kmini, u mill-li qed nisimgħu ġifieri Giuntoli qed jikkonsulta ħafna ma' Motta. Bla dubju, il-futur li tkun soċjetà sodda kifet l-ewwel u deċiża f'x'laħa tagħmel u tkun ħafna viċin tal-coach. Jiġifieri jekk qed jagħmel issa huwa tajjeb. Għaliex kif qed jgħid Massimo differenti tikkoach għall-Bologna għall-Juventus. Il-Juventus hija responsabilità u pis qawwi ġifieri ma jaħsib xi ħadd li ħajkun kollox perfett mill-ewwel jew li t-tim se jkun perfett l-ewwel nett bażikament dan għajja ngħidu dritt mill-ewwel 11 li jbidlu 6-7 żgur 100%. Issa meta tgħid jinbidlu Għal ħafna raġunijiet. jinbijaw u jinxtaw il-ġodda. Mhux neċessarjament jinbijaw, ngħidu li forsi min kien qed jilgħab jista' jkun ta' riserva. Qed tifhimni, imma ħadd m'għandu jistenna li ħanaraw xi mirakli xi tattikament perfetti mill-ewwel. Jiġifieri iżda l-affarijiet jidhru kif qed tgħid inti li qed jikkonsulta ħafna mal-coach u dik hija jekk qed jikkonsulta ħafna mal-coach u qed jisma' ħafna bħala materjal jipprova jġiblu dak li jrid, hekk iwa tista' twassal għal suċċess iżjed malaj. Għaliex tattikament imbagħad jista' jorganizza iktar malaj l-affarijiet. Imma li l-affarijiet se jkunu faċli jew li ħanaraw xi differenza mill-ewwel, naħseb li l-ewwel ġranet tal-lig importanti li konna dawk 3-4 rebħiet mill-ewwel ħalli il-pressjoni għannenu U anke l-moral tal-plejers. u anke il-moral ikun tajjeb biex imbagħad tibni minn hemmhekk. Xi jkun suċċess għal-Juventus u għal-Motta, jgħidu għal-Motta, mhux għal-Juventus, għal-Motta dal-istaġun. Eżempju, meta tkellimt ma' Matthew għalli jiena nippretendi li il-Juventus ikun qed jiġġieldu għalik. Sewwa, issa ovvjament il-merkato għadu qed jiżviluppa, sakemm jintwara dan il-podcast jista' jkun eżempju finalizzjana għal Luis. Jista' jkun kontra players ġew ġodda. Tifhem imma x'intend ma' Matthew għalli il-Juventus għandhom jiġġieldu għalik bil-coach ovvjament daqsxejn iktar attacking minded, sewwa arja ta' friska ġewwa l-klabb. Kif qed l-ewwel fil-dej konti inti qed tazza fl-aħħar mill-aħħar. Issa So ma tixtieq suċċess, jiġifieri jekk inti s-sena d-dieħla minn taħt irbaħ xejn, tistgħu labna sabiħ kemm trid. Ġejna t-tieni, ġejna t-tielet, imma s-suċċess ma wasalx. Jiġifieri issa kważi ngħidlek li
obbligati li nirbħu xi ħaġa ħjar. U issa ninżew ħaġa, ninżew ħaġa fis-sens hemm ħaġa. Dan huwa l-ewwel staġun ta' Motta u naħseb l-ewwel darba fl-istorja minn hekk mhux se jisbal. Ħamru qegħdin nikkompetu f'5 kompetizzjonijiet. Żgur oħra. Ġifieri ta' players jiena u treatment management. Jiena ma nafx fejn aħna sejrin ġeneralment ġifieri għax li meta bħalissa jekk tim jasal saraħħa f'kull kompetizzjoni kważi jekk minister żball li sas-sena l-oħra qed jilgħab xi diżejn logħba. Ġifieri umanament, fiżikament jien ma nemminx illi bniedem uman jitrenja kemm jitrenja li jista' jagħmilha. Beħda l-inġeris kollha, tinnutaw l-inġeris kollha fit-tul, kull imkien mhux aħna biss minn 3 xhur barra minn 4 xhur barra. Semmejt punt validissimu Pier. Jiena snin kontra il-lig b'20 tim. Jien dejjem xtaqt li jużaw il-modell Ġermaniż kif kien fl-Italja wkoll b'18 tim jerġa' jikkonsidraw imur lura għal 18 il-logħba. 18 il-tim ikollok 34 logħba qed tekonomizza il-riżorsi fiżiċi dejjem u tippreokkupani anke ċ-Champions League il-format il-ġdid biktar logħbiet plus Għamlu Super League. Għamlu Super League. Eżatt. Filli konna ngħidu tipo gwerra kontra l-idea Super League u filli tittamela fuq il-modell tagħhom, ċertu affarijiet ma tistax tifhimhom. Imma alla fine it boils down to money fin dej konti, anki di tal-FIFA Club World Cup. I mean, come on. Ħaniġu f'sitwazzjoni li l-futbol mu ħajqaf qatt. Għas fis-sajf. Żgur, 100%. Żgur. Irid ikollok illum jiena niftakar kif kienet bdiet l-era tal-Milan ta' Sakki għax għandhom ġixtimijiet. Mela llum xi jiena ngħidlek li jrid ikollok erba' issa. Hemm limitu sa kemm timponi ma nafx tinsiex u dil-ġimgħa qed naqra intervista minn Alija ma' Platini. U konferma għallek il-Super League ħassib, żgur. Żgur, 100%. Ġifieri da jekk tiżdied is-Super League issa. X'sa jiġri? Super League tara kif tidħol. Da ġejjin illi l-klabs irdu jiddeċiedu. Il-klabs jew naħa jew. Issa Money Talks, min jaf li iżjed. Kien qalu li għandhom backing finanzjarju ta' Super League. Nispera li m'iniex attempt biex jabolixxu l-liks nazzjonali għax tkun ħasra. Jien imdorrijin tara il-lob domestiku. Fl-Italja hemm 6 li tista' tgħaddi tkopp l-Ewropa. Imma llum illum jikmandaw il-flus, l-sponsors, il-televisions. Issa, il-television darba għan l-istess għala u dak parti mill-ledew, meta tagħmel l-ledew, kien semma l-Atalanta Champions League, għax daħlu l-Atalanta Champions League. Għallek intom il-min tridu l-Atalanta jew il-Juventus u Real Madrid. Għajnt il-punt Real Madrid, Pier. Issa, għadhom kif rekord Champions League u 4 tim wara nsibu nafu li ħadu l-Mbappe. Jien, frankament, meta tara kwist ta' Mbappe mar Real Madrid wara li għadhom kif ħadu l-ora tazza ġol-Europa. Tibda tgħid imma kif tasal bis-suċċessi tagħhom daw. Tiġġildilhom. Tant rabbew faxxinu illi plejer awtomatikament laqqas jekk jgħidulu ejja u m'għanduk xejn ukoll imur għax mar Real Madrid. Eżatt. I mean, where are we going from here? U parti mit-tentennament ta' Rabiot, apparentament daku. Issa jiena anke fl-artikli tiegħi ktibt id-dinja l-ħsabi għax kulħadd l-opinjoni jien personalment li qatt ma affaxxinani. Jiena dik il-ħaġa illi law kontinu
meta jkollu abtit jilab, meta ma jkollux abtit daw l-aħħar. Meta jkollu abtit jilab, ma tiegħek. Daw l-aħħar snin, l-aħħar sen, meta jibda viċina l-kuntratt nibdew nilagħbu. Kif jaqblilna? U mbagħad ħanara stennew ħija, ħanara issa naraw. Jiena ma nemx id-sena jiffirma ta'. Jiena le dis-sena tidher differenti. Da jidher li xi ħadd żgur qed jikkuntattjah għalhekk qed jittendenna. Ġifieri, imma jiena kont inteh deadline, qed jgħidu li m'hemmx deadline. Jiena ma il-ġimgħa kienet id-deadline issa rana. Il-ġimgħa li tgħidilna jew fi ova. Jiena il-ġimgħa kienet id-deadline. On dawn il-page, jiena nippretendi u dik meta ngħid soċjetà soda li jiena ma noqgħodx għal dat-teddid u da fuq kollox qed jaħseb. Bir-rispett kollu ta' maħniex qed nitkellmu fuq Iniesta jew fuq Krosta, qed nitkellmu fuq Rabiot. Eżatt, u ma però jidħol argumenti ieħor, fis-sens u naqqada ma mistoqsija li poġġejt l-ewwel il-futur. Sewwa. Jitlaq Rabiot, Faġoli akku ġdid, ta' akku ġdid. Jiġifieri dawn il-players li jkunu jekk jagħmel moħħu hemm, wieħed mill-presta li hemmhekk jalla Ħassina li jekk m'hemmx moħħu hemm għaliex. Isek rajt li moħħi fuq dal-punt għali, paragonajt il-Rabiot ma Faġoli, mhux paragonajt, one might be in. Analizza kif jivvjaġġa l-ballun fil-pitch meta jkun hemm Rabiot u meta jkun hemm Faġoli. Faġoli l-ballun dejjem vertikali lejn l-assa. Rabiot ġieli edu l-lura ma niflaħix. U mhux imma. Għalhekk għana, jiġifieri mbagħad once again terġa' taqqat mal-coach jiġifieri. Dak ħafna mill-kontinwità Rabiot. Kontinwità. Qatt ma kien kontinu. Dik vera. Fis-sens jiena joġobni għax meta. Dak il-għamlu ma' PSG, apparti li l-istess sitwazzjoni, beda jħallilhom il-kuntratt jintemm kull sena se jiffirma qatt ma jiffirma sakemm skadielu l-kuntratt. Imma da ma' PSG ma kellux postu mal-ewwel 11 dejjem ta' jekk tiftakru sew, jiġifieri xi raġuni jkun hemm. L-aħħar le, ma mbagħad fil-bidu ġifieri kien konsistenti. Għalhekk għamel semmu għaddaħħar mill-aħħar x'għamel kien snin tajbin. Laqbadna fuq dan il-punt. Qed tissemma Douglas Luiz, probabbli nagħlquh. X'hemm bżonn iżjed bħala players fil-merkatu din is-sena? Eżempju tissemma Di Gregorio tal-Monza l-Gowler li ma smajt personali ma smajt xejn iktar, qalu li lest ilu lest. Pratikament qed jgħidu li għax issa jibdi uffiċjalment mill-ewwel ta' Lulju. Jiġifieri żgur li mhux ħejtħabba xejn uffiċjalment għalissa, kwistjoni ta' accounts u hekk jiena l-aħħar ta' Ġunju. U l-merkatu jibda uffiċjalment fl-ewwel ta' Lulju. Fihimni, jiġifieri jiena le nemmen li anki fil-lasti bil-rispett kollu lejxes jiġifieri diena tajjeb u l-istess jiġifieri nżawlu l-kappell. Imma naħseb illi rigward età wasalna wkoll biex u jiena jekk jiġi gowler Taljan dejjem nħobbu żied fil-lastajn. L-iskola Taljana għadha nemmen li l-goalkeepers għadha l-istess sodizza tal-passat. Issa rigward l-akwisti jiddependi is-sistema li biħsibu jilab. Jiena ma ngħidx mal-Bologna kien jilab 4-3-3 jekk mistess bħal. Ma ngħidx li mal-Juventus iktar jew 4-2-3-1 id-dissemma. Naħseb li l-4-2-3-1. Issa jekk Jiġoġobni ħafna personali. Anki jiena, jekk ħajjilab bit-tnejn quddiem id-difiża, nippreferi żewġ plejers fiżiċi ta' ċertu saħħa, fil-fatt qed jistgħu il-Franċiżi Fofana u Thuram li t-tnejn huma fiżikament ta' ċertu saħħa. Mbagħad it-tlieta ta' quddiem Douglas Luiz li qed jissemma Cup Miners bħala kwalità, il-question mark in-naħa l-oħra issa. It-tielet wieħed. Issa li fl-opinjoni tiegħi jista' jilagħba anke Faġoli jista' jilagħba. Mal-linja. Jiena naħseb illi għaliex Cup Miners huwa plejer illi jilagħab lek minnaħa wara l-ponot. Ġifieri jiflaħ jilagħab il-Faġoli u jbidlu l-pożizzjonijiet fil-logħba. Tifhem li qed iżid il-kwalità. Lex waħda milli konna batuti aħna lill-attakkanti
Apparti li Vlahovic jista' jagħti iktar. Nitqanek li Vlahovic jista' jagħti. Għax anke man-nazzjonal, u segwejtu man-nazzjonal bil-logħba l-oħra. Ma nafx naqbad ngħid għax ktibt anke fl-artikli tiegħi, u rajt il-midfield tagħna kien batut u ma tantx kellu min jitimgħu. Imma rajtu man-nazzjonal l-istess affarijiet hu jitlef il-ballun. Ġifieri tistenni iktar minn għandu, jista' jkun li biktar kwalità warajh. U sforsi iktar konfidenti. Nisperaw li jaslu bat l-istess, skurja biex il-lox il-għu. ħaġa tirabaħti l-lojna, kifem? Għajem til-punt ta' Vlahovic interessantissim u kol Pier, u naqbel miegħek li jena nimmera fidja ruħi Vlahovic għandu kolbi tekniċi tal-ġen. Għandu xut tajjeb ħafna, preċis, jaf jiskurja minn barra l-kaxxa, biss però jiskonċertawni ċertu żbalji qudiem il-lasta. I mean, open goal qudiem il-goaler, u nsemmilek case in point li ħaraqni ħafna fid-derbi ma' Torino. I mean, kif ma tibqgħux ġewwa I mean, these goals tiskurhom ukoll. Tipo kif kien jiskurhom minn Zabi. Nsemmilek kull sa semmilek Higuaini. La ħabda Higuaini. Qed titkellmu fuq il-futur. U badna fuq Vlahovic. Jekk Vlahovic ma jurix kwalità għandu verament għandu din is-sena. Tikkunsidraw tneħħuh fis-sajf ta' Jiena opinjoni personali, jiena ġifieri u naħseb li anke s-soċjetà hekk tiraġuna. Naħseb illi kieku jkollha li mhux ħadd tiġi fl-istat li hu Vlahovic bħalissa, li kieku jkollha tiġi xi offerta tajba jiena ngħidlek illi Imma ibbażat fuq prestazzjoni, ibbażat għax hemm bżonn il-flus. Ja fuq it-tnejn. Apparti li fuq it-tnejn, imma naħseb li kulħadd stenna żied iktar minn Vlahovic. Mibdejna sitwazzjoni qiegħda fuq Chiesa bħalissa. Appuntu għax baqgħa imma għaliex? Għax m'hemmx offerti għal Vlahovic. M'hemmx offerti għal Vlahovic. Kieku hemm l-offerta għal Vlahovic, Vlahovic jitneħħa u b'dawk il-flus nikkuntentaw ikollna nikkuntentaw lil Chiesa. U mid-dera wkoll. Ma nafx vera, le ħarġet mill-bidu qabel konfermaw il-motta li Chiesa ma tantx jismaħ. Ma nafx. Le, da apparentament. Da ħanejlek il-qasma ma ċċeċċix għal xejn. Da apparentament. Da saqsiħu. Saqsiħ il-min irid u min ma jridx. Issa da, forsi qallu da ismani, jiena jekk tidu nżommu mill-plejer tajjeb. Imma mhuwiex indispensabbli għalija. U l-kelma ħarġet hu. Miex imkien ħarġet. Ħafna wkoll setaw interpretaw li Thiago Motta ma jridx il-Chiesa, mhux naħseb. Ħanejlek għaliex ukoll inturu biktit. Għax jekk jilgħab bis-sistema 4-3-3. Inti f'dik is-sistema li plejers dixxiplinati għandkom amment il-plejers tiżviluppi. U semmejt punt earlier on flow. Issa, jekk hemm plejer li mhux dixxiplinat fil-ground, żgur li mhux Chiesa. Konġerja, irid jiddeċidi Chiesa kemm irid jikkontribwixxi lejn xirid il-coach fil-ground. Fil-fatt għaliex l-ewwel għażla li jinbidel kull logħba kienet tkun hu. Għax li jutadlek irid iduru wkoll. Imma xiex, għaliex aħna bid-batija li konna fiha, speċjalment fit-tieni round, ejja sabu l-ewwel round, ħalli insa t-tieni round meta sar dak it-taffiċ u ma stajniex nibħu logħba, eċċetera. Fl-ewwel round konna sejrin tajjeb. Meta jasal il-ħin tas-sagrifiċċju li inti tittejn f'ċertu ħinijiet, u kien l-inqas wieħed li jgħin. Però bir-rispett Wara kien tlaq li taqa' fuqu. Però wara sija tagħmel ħin tas-sagrifiċċju. Ejja, u kien dak il-vizzju dejjem l-istess ħinijiet it-tibdejn u dejjem l-istess ejja. Kważi imma ma kien jitlu affarijiet oħra. Kważi tant. Imma fil-każ ta' Chiesa ma għamilx iktar milli jmissu biex lilu ma jġelux jagħmel hekk. Tifhimni? Iktar beda jteħbli warfa biex isma' l-ewwel bidla inti. Fil-fatt min kien idħal minn floku. Jekk Kostic kien ma kienx jilgħab bil-bidu, Kostic. Għaliex? Jien ħan semmi punt ieħor qal li naħseb ħajkollhom jiġu għaliha wkoll u jridu jiffaċċjawha.
il-kwestjoni attakkanti, il-pool tal-attakkanti. U adegwat biżejjed il-pool tal-attakkanti Milik kien. Plus li hemm Milik problema oħrissa. Le, laqqasjena. Imma avvanzat kleta. U reġa kellu inġeri f'kubteħu. Dan żewġ cruciates. Issa reġa nadda fil-cruciate. Ġifieri da jiena jekk tista' ssib plejer iżjed żagħżugħ. Imma l-offerta issa min ħajġi għalih. Dik hija l-problema. U nirrikonoxxi li kien, pereżempju, ħafna drabi kien sfortunat ukoll għal ma nitkurjax. Imma jrid ikollok dak l-attakkant li jitfa' l-ballun ġewwa. Issa, come on. Jiena forsi ħanistema' kattiv overreacting malija jiena kien. Sorry, excuse for a play. Ġuġ ta' dura xkallu dak il-season ta' kon PSG, eżempju, ma kif istakku ma tkunx ta' jekk kont jien ma dawk il-PSG anki. Tiċċaġa ħjaru. Intu tajjeb ukoll. Tiċċaġa ħjaru. Rispett kollu. Dan kien nixtruh 28 miljun bil-fors, u laqas ta' Allegri. Kien jibdeħ jilagħbu. Semma daħlu bil-ċalem mulla. Oħra, Pier semma l-kan. Żball enormi. Ara x'għamel mal-Borussia. Jien kont pantih ċans il-kan. Għalfejn neħħejt il-kan, ma nistax nifhem. I mean, plejer duttili ħafna, li jirablek ħafna pożizzjonijiet. Għalek għedin għu għalek poġġejt il-mistoqsija jien. Bħala plejers allura, għaxu għalek ma punt ieħor. Mid-dera motta jammira ċerti plejers għalek għat ma stama. Eżempju, ġalo du kemm ġi f'jannar ġi ġalo narija f'jannar ġalo. Fil-fatt apparentement kienu ħajselfuh u żamm kollox. X'inhu? Kienu ħajselfuh u żammhom għallhom. Eżatt. Apparentement Imnalla forsi kien Montero li kellu l-grazzi jelabuha. Jiena ma nistax tifhem. Mela f'jannar ġibna żewġ plejers. Ta' Southampton il-Alcaraz u ġalo. Alright, dak kien għaddu ġej minn xi operazzjoni ma kien ilu xi 8 xhur diġà, ġifieri. X'inhi raġuni dan iwa da minn jannar sakemm spiċċa lik. Għal xi nofsija fl-aħħar logħba kien jiflaq biss. Mhux Allegri. Ara jiena mbagħad għax jiena mbagħad rajt xi Allegri ried players differenti. U ġabu minn irdu. Impika magħhom u tifahom bil-qiegħda. Dik żgura. Għax għalek jider li min jannar il-qoddim xi ħaġa ikrolla. Ġara xi ħaġa. Diskutajni ħaġa. Kif tispjega li maġikament ġie orbita taħt Montero ġiex ma mmorrux il-bot fil-fatt wara fajna tal-Koppa Italja rajnieh l-attitudni tiegħu hemmhekk sploda u hemmhekk ħareġ li kien ilu jistaporti fl-istonku tiegħu. Fil-fatt għamillu s-sinjal għallu dabba rasek lem meta biex Allegri qabżitlu hekk. Eżatt. Ħareġ il-barra ħareġ. naraw, ukoll. Allora, laqbadna fuq dan il-punt issa. Jiena motta minn personali fis-sens u bħala bniedem nemmen li m'għandu xejn x'jaqsam ma' Allegri. Fis-sens huwa bniedem disciplinat, mhux għax Allegri mhux ma kienx, imma naħseb ċertu kliem u ċertu attitudniet ma joħodhomx naraħ jien. Motta. Imma bħala naraħ. Bħala U jiena mill dak it-tip ta' bħala apparenza kif naqbad ngħidlek. Bħala il-bniedem ta' Juventus hemmhekk ma naqbilx fih, naħseb illi huwa simili ta' Allegri. Semmejna Sarri l-ewwel ma kellux jaqsam xejn ma' Juventus. Sterni li ta' karatteristika li differenti jew l-ħarstew. U kollox għadhom ma nippożizzjonament tal-futur. Da apparentement anki għaqra xej fuq l-istaff tiegħu, anki bħala physical trainer, għatem huwa xi bnidem żgħir, għaslet insan għandi U meta ma jdaħħal xi u għalek espert fil-modernizzar ta' training. Dik qed tissemmi inti kont insejta mhux bitnaħħu. U qed jawgura li naraw bidla pożittiva fil-physical preparation. Nemmen jien li anki fiżikament aħna
kulħadd kien jiġi tirklutana. Mhux hekk. Inaċċettabbli hu. Jiena kont nistaqsi lili nnifsi ma da possibbli. Is-soċjetà d-diriġenza ma tarax dawn possibbli da fost il-ġimgħa ma kinux jinżlu daw jittafgħu fuq mejda kif aħna naw jgħidu jisma' x'inhi raġuni? Tuna raġuni l-għala. Għax dak ħadd naraw aħna naraw. Issa forsi hekk kienu jagħmlu ma nafx. Imma jekk vera kienu jagħmlu hekk qatt ma nexxilhom Dana kollox m'għandix dubju li l-Juventus għad dispożizzjoni tihom kollox. U għandhom training ground state of the art ftit daw qalu, jiġifieri ma kien jonqoshom xejn. Nagħdu biex nibdew nikkonkludu bil-mod. X'taħsbu fejn taħsbu ħankunu minn hawn u sena oħra nagħmlu podcast dan bħal dak minn sena. Jalla nagħmlu podcast bħala Champions tal-Italja. Mela tliet diġà nafu. Jekk mhux xi ħaġa oħra wkoll. Mela tliet diġà nafu fejn nixtieq. Ħallu ma nsemmi xejn. Kont nixtieq għalik, imma realistikament, sewwa, once again, forsi minute biex jitkellem ħabba l-merkat għadu mhux lest. Imma u anke coach dik 5 kompetizzjonijiet se jkun hemm naqa' time management u man management mhux ħażin. Nibdew kommenti komplessivi mas. Fejn tixtieq li nkunu u fejn taħseb li se nkunu? Forsi li drawn nkellem on a daily basis, l-aspettattivi tiegħi dejjem ikunu ottimisti ħafna. Hawnhekk ikolli nkun aktar bilanċjat u Però bħala Juve, eżempju, tal-qed naqlimek, għandna dejjem għalija għandna nkunu hemm niġġieldu għalih. Cosa ta' dik. Waħda mill-affarijiet li ħarquni dis-sena jitkellem kontra dan l-aspett li Juventus no matter what toħroġ biex għarreb tal-onuri. Ħaġa li anki fil-intervisti kont ninħaraq nara l-Allegri jgħid qegħdin it-tieni post kważi ħan iġġieldu għalik u moħħu fil-5 post u kważi nżinna fih. Alla fine. Għalek fejn taħseb mela. Nismi, u għet jawgura fejn għarja issa. Nepretendi li għanna nġiddu għalik, zgur, Champions League għajn u għet jishtiq, imma Champions League hija kaxxa magħluqa għal kull tim is-sena. Għax hija kompetizzjoni forma ġdida. Qed tiġġieled ma' Great White Sharks bħal Madrid li għadhom kif jerbu ħadhom l-Mbappé, ġifieri. Fedna diffiċli tgħid issa għaliex l-ewwel qed tisir il-merkato tara min ġie u min tela u sabuħ dara. Juventus dejjem obbligata tirbaħ, dejjem. Jiġifieri x'nistennew u x'jista' jsir hija totalment differenti. Iż-żmien issa jista' jtina diffikultajiet ħajkun hemm nerġa' ngħid. Ma jistax ikun ħajkun kollox perfett mill-ewwel. L-importanti li jkun hemm nerġa' ngħid soċjetà soda maquda, konvinta mill-għażliet li tkun għamlet biex li l-coach ma tħalleħx waħdu u l-affarijiet minn hemmhekk nistgħu nimxu l quddiem. Però Juventus hija obbligata tirbaħ dejjem. Nerġa' ngħid infindej kont is-sena l-oħra rbaħna tazza, ġifieri issa minn hemm titlaq. Kieku ma rbaħna xejn, kien ikun hemm inqas pressjoni għax ħatibda from scratch. Qegħdin fl-istess sitwazzjoni ta' meta taraq Pirlo. Għalhekk terġa' Derek raħ iktar għaliex taħt Pirlo aħna ġiex tazzi. Minn hemmhekk lem mbagħad. Ġiet Koppa Italja issa. Minn hawn ċaġa ħjar. Jiġifieri l-affarijiet mhux faċli, però bil-kalma u soċjetà soda nerġa' ngħid u l-Juventus nerġa' ngħid obbligata tirbaħ. Dejjem. Ma tistax tgħid isma' aħna jekk niġu mill-ewwel tlieta kuntenti. Issa mbagħad iċ-Champions League kif qed tgħidu intom, jiena taf kif tirraġuna fiċ-Champions League, iktar ma navvanzaw, iktar bonus għas-soċjetà biex nissudaw il-finanzi. Eżatt. Għax il-Juventus, il-proprjetà tal-Juventus toħroġ il-flus, ejja ngħidu kollox. Sfortunatament, meta jsir it-taffix biex nagħtu it-taffix li jkun hemm. U nirringrazzjaw l-Alla wkoll li għandna hekk maħniex bħall-Inter, li niddependu mill-banek u kultant jitwieled Ċiniż u mbagħad jaħrab u ma nafu sar minnu, jew bħal Milan. Aħna l-menu
ħalli nisbaljaw u l-proprjetà tgħidilna you have to go by yourself. Imma fl-aħħar meta jsir żball kbir imbagħad qegħdem lesta biex tgħid isma' ħanagħmel tajjeb jiena issa. Imma nisperaw li ma nerġgħux niġu f'dik is-sitwazzjoni. Grazzi Pier tal-kummenti tiegħek ukoll u grazzi lilek Massimo. Aħna wasalna fit-tmiem ta' dan il-podcast hawnhekk tant il-podcast li għamilna niddiskutu daqsxejn l-affarijiet kif ġraw u x'nixtiequ l naraw fil-futur ovvjament. Nistednukom tkomplu segwu l-paġna tagħna kif ukoll il-grupp ta' Facebook tal-klabb. Nfakkarkom li l-kampanja ta' serramenti għadha miftuħa sewwa, il-klabb jiftaħ kull nhar ta' tlieta u ħamis bejn is-7:08. Jiena meġdiet ringrazzja lil Massimo u lil Pier tal-li aċċettaw l-istadina hawnhekk u nispera li intom ħadtu pjaċir issegwu din id-diskursata konverzazzjoni li kellna hawnhekk. Ibqgħu segwuna u narawkom il-klabb m'għandhomux. Grazzi, ciao ciao. Grazzi lilek tal-li għadek kemm segwejt dan il-podcast. Jiena Alejandro fisem il-Juventus Club Vera Amore ta' Birkirkara u fisem it-tim ta' segretarjat u għandi messaġġ għalik. Din is-sena l-klabb se jkun qed jagħlaq 50 sena mitwaqqef tiegħu u bla dubju ta' xejn ħankun qegħdin nagħmlu bosta attivitajiet biex nimmemorizzaw dan it-tragward importanti. Però dawn l-attivitajiet se jkunu miftuħa għal membri biss u għalhekk x'qed tistenna. Il-membership għal kull adult hija €25, però ntuk lura €55 vouchers. Ġifieri mhux tal-li tiġik b'xejn tal-li ħankunu qegħdin intu il-flus aħna tal-li tissejħeb magħna. Is-segretarjat hawnhekk huwa wieħed maqut huwa wieħed dedikat sewwa. Il-klabb jiftaħ li t-tlieta u l-ħamis sewwa jiftaħ it-tlieta u l-ħamis bejn is-6:30 u 8. Għalhekk ejja issieħeb membru ħalli din is-sena issegwi il-logħ kollha tal-Juventus ġewwa l-klabb tagħna hawnhekk kif ukoll tkun parti minn dawn iċ-ċelebrazzjonijiet li ħankunu qegħdin inħejju għal 50 sena mitwaqqif tal-klabb. Grazzi tal-li segwejtni ġdid u narawk il-klabb m'għandhomx.